L-investigaturi qed jistabbilixxu d-dinamika ta' dak li seħħ f'San Ġiljan għal ħabta tal-4 ta' filgħodu, meta l-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha fi triq Spinola. Ix-xena li sabu ma' wiċċhom kienet waħda ta' tkexkix hekk kif turist Ingliż ta' 25 sena kien għaddu kif fuqha minn gallerija fis-sitt solar ta' Lukanda. Mal-ewwel issejjaħ tim mediku u ambulanza, iżda sfortunatament iż-żagħżugħ kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. It-triq kellha tingħalaq biex il-pulizija jiġbru l-evidenza kollha. Net News jinsab infurmat li l-katavru kellu feriti evidenti f'rasu illi jindika li l-żagħżugħ miet mal-impatt. L-istess sorsi qalulna wkoll li l-Ingliż kien għadu kif wasal Malta il-ħamis. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Filip Gallia Farrugia li ħatar diversi esperti sabiex jassistu fl-inkjesta li ġiet appuntata filwaqt l-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin bl-assistenza tad-Distrett ta' San Ġiljan. F'dawn is-sigħat kellha ssir ukoll l-awtopsja fuq il-katavru, dan filwaqt li sar ukoll kuntatt mal-qraba tiegħu. Intant skont informazzjoni addizzjonali li waslitilna, jidher li l-Ingliż kien għall-btala f'Malta ma' xi ħbieb u kien parti minn grupp ta' 7 persuni.